Mulejk mulej Addis. Nilqawkom eżis aħwa Maltin, Awċin u telespettaturi tal-programm ta' Ħabbejtek u dawk li intom issegwu ġimgħa wara ġimgħa. Illum waqt li għamilt ħafna mill-ħin ta' matul il-ġurnata mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn nagħmilha ta' spiss, imma dejt insaqsi l-mulej x'ħanajt. Ġieli nkun naf x'ħanajt u xi kultant ma nkunx naf x'ħanajt u bdejt nara qedlu x'ħanajt mulejlu, x'ħanajdilha fuq xi x'ankellimhom. Issa jena sena il-mulej tan il-kapaċità bil-grazzja tiegħu naqbad vers u nagħmellek pritka. M'għandix problema nagħti għarfien, imma x'in il-kelma li l-mulej jixtieq iwassal bħalissa. Amen? U poġġieli f'qalbi biex naqsam it-testimonjanza li lili kienet xi ħaġa li ġara fil-ħajja tiegħi b'mod assolut sopranaturali ta' barra minn hawn. Ġifieri ta' barra minn din id-dinja. I just want to say this in English. For those of you who are following, because we have people who follow us from overseas and do not speak English, do not speak Maltese, sorry, I will be sharing this message in another time when I will be sharing in English. So stay tuned. Ma let's pray. Għajna tolbu flimkien. Kulħadd jitlob miegħi. Mr. Addis, kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek. Mulej Ġesu, inti l-awtur tal-ħajja ta' kull tjubija u ta' kull ġid. Kellimni llum mill-kelma qaddisa tiegħek u għatini revelazzjoni. Mulej inti għandek kelma għalija personali u jina lest ninilqa l-kelma tiegħek u għad tiktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu, kellimni inti, opera inti fija u grazzi li tkompli timlini b'kull kuraġġ u tama f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħamorru fi ktieb ta' Salmi 23. Illum xtaqt nitkellem u simgħuni sewwa, issimgħu sew. Ħudu dak li ngħidilkom fil-kuntest. Meta aħna nħarsu lejn Alla tagħna li huwa Papa, missier. Aħna Alla tagħna huwa missier. Waħda mill-affarijiet li l-missier jagħmel ma' wulidu huwa jipprovdi lilna, lid-dinja provda s-salvazzjoni, il-fejqan, il-ħelsin, però wkoll jipprovdi f'affarijiet materjali. Issa nifhem li hawn min qabad messaġġ fuq ċertu affarijiet li huma forsi simili għal dak li ħanejt illum u forsi affiġhom, abbużhom, kissirhom, għamelhom messaġġ ta' greed, imma dak ma jinnegax u ma jikkanċellax li Alla u Alla li jipprovdi lil poplu tiegħu. Amen? Infatti, wieħed mill-ismijiet tal-Alla u jismu Alla li jipprovdi. Yahweh Ġajra, jew Ġehova Ġajra, Yahweh Jireh. Ok, skont bli maċċen tgħidha. L-importanti tammina. Amen? Alla tagħna u Alla li jipprovdi. Anka Ġesu li jienu jissejjaħ Alla li jipprovdi. Alla li provdi l-poplu tiegħu. Jekk inti tara l-Ġesu fit-Testament il-Ġdid, Ġesu ma ġiex biss biex jipprovdi il-maħfra tad-nubiet, is-salvazzjoni, ringrazzjaw l-Alla tkellem fuq għal-ġimgħa l-oħra u hija l-iktar b'mod assolut ħaġa importanti li inti tiskopri f'ħajtek. Imma Alla jiskopri affarijiet oħra. Anka Alla jrid jipprovdi affarijiet oħra f'ħajtek, inkluż affarijiet li inti għandek bżonn fil-ħajja tiegħek u hawnhekk hija klawżola. B'mod speċjali meta inti tagħmel id-deċiżjoni li taqdi lilu. Il-frażi popolari tiegħi jekk tużawha titagħtuni l-krittu. Le biex niċċajt. When it is God's will, it is God's bill. When it is God's will, it is God's bill. So, ġifiri meta Alla jqabdek xi ħaġa u Alla qabad il-kull wieħed minna nagħmlu xi ħaġa għalih, mela inti tidħol fil-paċi
u serħan tal-moħħ li Alla qabdek biex tagħmel xi ħaġa għalih għall-glorja tiegħu mhux għall-ego tiegħek. Għall-glorja tiegħu inti ħajkollok is-sodisfazzjon, ħajkollok il-ferħ li inti taqdel Alla tal-eżerċiti. Halleluja. U Alla tal-eżerċiti għażel lilek bħala traba u għasejjaħlek ibni u binti. Sewwa, imma l-fatt li inti taf li qed taqdi lill-Alla tal-eżerċiti u qed tinvesti f'affarijiet li qatt ma jistgħu jittieħdu l-bot minnek għax huma eterni, huma investiment li qatt ma tista' titilfu, inti tista' isseraħ rasek li dak li Alla qabdek biex tagħmel għalih ipprovdilek għalih ukoll. Fejtak il-viżjoni Alla jtik ukoll il-proviżjoni. Ftakara dik. Alla mhux biss itik in-nifs, għax wara kollox Alla jagħti in-nifs anke n-nies li jogħbuduh. Alla mhux biss jagħtik il-ħajja, Alla jagħti il-ħajja anke lill-bosta li ma jridux jafu bih. Sewwa bħalma tgħid fil-ktieb ta' Mattew 5 jitella x-xemx fuq it-tajbin u sew fuq il-ħażina. Sewwa, jiġifieri hemm affarijiet li Alla poġġa fil-liġi tan-natura tal-ħajja li qiegħda ipprovdihom għal kulħadd. Però mbagħad hemm affarijiet li huma provvidenza sopra-naturali tfisser fuq in-naturali. Hemm provvidenza sopra-naturali bħal ħajja, ikel, nifs, saħħa. U hemm il-provvidenza dak li huwa propju fuq in-natural sopra-naturali. Meta Alla jsejjaħlek, Alla jtik ukoll il-proviżjoni biex twettaq dik il-viżjoni. Amen? Isimgħuha, morru fil-ktieb tas-Salmi, kapitlu 23, di kemm il-darba qrajnija u kemm il-darba kwotajnija u tajjeb li tikkwotaw, anzi kważi ngħidilkom aqraw s-Salmi 23 fuq ħajtek kuljum u emmina u immeditah. Isma'wa. Il-mulej u r-raj tiegħi. Xejn. Wow. That's a big claim. That's a big claim. Biex jgħid xejn ma jonqosni. Xejn ma jekk il-mulej huwa r-raj tiegħek u jekk Ġesu verament u l-mulej tiegħek iwedek li xejn ma jonqsok. Morru fis-Salmi din waħda mill-iskatturi favoriti tiegħi. Salmi 84. Spiritu Santu tkellem inti minn fommi. Igglorifika l-isem qaddis ta' Ġesu u birek il-poplu tiegħek. Salmi 84. Salmi 84. Isma'w xejn. Verse 12. Għax xemx u tarka l-mulej Alla, ħnina u ġieħ u jagħti lilna. Isma'wa x'inhu ġej? Ebda ġid ma jiġħad il-mulej. Ebda ġid. Lil min jimxi bis-sewwa. Bl-Ingliż tgħidlek, nothing good does he withhold from those who walk uprightly. Nothing good. Xejn ta' ġid ma jiġħad il-mulej. Xejn ta' ġid. Xejn ta' ġid. Salmi, anzi Proverbi 22. Halleluja. Gloria lilek mulej. L-iskrittura hija mimlija bi-skritturi. B'wedit. Li Alla huwa tajjeb. Li Alla jipprovdi. Li Alla jħobb, inti min tħobb tipprovdilu bosta affarijiet. Amen. Alla mhux biss iħobb, imma u imħabba nifsu. Amen? Halleluja. Fl-iskrittura, fil-ktib tal-Proverbi ħansibilkom ta'
Tgħidlek hekk ara. Għax ma nafx. That's it, għax qlibtom. Mhux 22 vers 10, kapitlu 10 vers 22. Proverbi. The blessing of the Lord, il-barka tal-mulej, makes rich. Dak li jagħmlek bl-Ingliż, rich bil-Malti ngħidula sinjur. Ismawni, tħaltux il-kelma sinjur ma' miljonarju. Illum il-ġurnata miljonarju jisek 20 sena ilu għattejt xaħat li għandu l-eluf. Illum il-ġurnata bil-ġurnata u ħafna miljonari. F'Malta biex tixtri appartament xi toqba trid madwar 500,000. Ġifieri illum ma tantx qed ngħidu ħafna miljun. Xorta għadhom ħafna flus ta'. Ġifieri jekk. Imma ftit ilu kont tgħid xi ħadd għandu jinnaf 100,000 euro tgħid lillu dak kemm hu sinjur. Illum il-ġurnata laqas tibda illum qas tibda b'100,000. Ma jistax tixtri appartament illum b'100,000. Bil-kemm tixtri garax? Imma simgħuna. Il-barka tal-mulej hija dak li tagħmlek sinjur, and he adds no sorrow to it. Proverbs 10 bil-Malti, Proverbi 10 vers 22. Ħalleluja, fil-iskrittura vera tbirkni il-barka tal-mulej ġib il-għana. U xejn ma jżid magħha it-taħbit tagħna. Nippreferija bl-Ingliż. Jiġifieri meta l-mulej jibirkek, isimgħu għadi. Meta l-mulej jibirkek ma jkollok l-ebda dispjaċir. Ħafna nies fid-dinja jfittxu r-rikkezzi u ma jfiha xejn jekk inti taħdem u taqla l-flus. L-iskrittura tgħidlek min jaħdem ħaqqu jitħallas. Sewwa ġifieri ara ma taħsibx li Alla mhuwiex kontra min ikollu l-flus jew min jagħmel il-flus, Alla huwa kontra min għandu il-gula jew il-kilba jew xejdu bl-Ingliż, greed. Rejba. Sewwa? U sfortunatament hawn min f'Malta jeżistu ħafna li l-flus għamluhom l-Alla tagħhom. Amen? Imma nista' nissigurak li ħanejdlek għandhom ħafna dħul imma għandhom ħafna ħruġ. Xi tfisser? X'meta inti Alla Jahwe il-mulej mhux ir-raj tiegħek, il-flus li jidħlu ma jkunux imbirkin. U meta sidek Ġesu mhux l-ewwel qabel kollox, vera jidħlu ħafna ma joħorġu ħafna. Spejjeż ekstra, mart. Ma meta jkollok il-barka tal-Alla. Dak li jidħol tgawdi u jiġi imbirek. U dak li jidħol sew ikun imbirek. X'inti ma tistax tgħid qed nagħmel ħafna flus imma x'qed inbiħ id-droga. Jew qed nagħmel ħafna flus u għax qed nagħmel korruzzjoni. Inti taħseb li min għandu ħafna flus taf x'għandu kollox ma tabbiża li ħajnqabad il-ħin kollu. Sewwa, jiġifieri jibda qed jiterra minn ġewwa. Issa jiena llum nixtieq ngħidilkom li jekk jiena u inti verament ngħixu għal Kristu, Alla għandu pjan għal ħajtek. Di suppost kollha kemm aħna fuqha. U jekk għandu pjan għal ħajtek li hija l-viżjoni tal-Alla għalik biex inti tagħmlu famuż fid-dinja, Alla provdilek u jipprovdilek b'mod supernaturali, mhux b'mod naturali. Jekk intom taqraw l-ewwel Slatin, kapitlu 18 u 19-20, Alla jitkellem fuq il-profeta Elija. Il-profeta Elija li Alla użaħ mightily. Dan minn fejn beda l-Kentucky Fried Chicken. Tiftakru? Meta sajjaħ in-nar mis-sema u 850 ġew maħruqa meta sajjaħ in-nar minn fuq, dak kien il-forn tal-mulej. Sewwa u xwihom kollha daw il-profeti folot. Ma wara ftit ġie meddet minn Jezebel, ir-reġina Jezebel li kienet xajtna letteralment. U bdiet teddu u dar raġel tal-Alla naħseb id-dajjef, ovvjament għax nisfimma li bnieda ma tal-Alla xorta għadu fil-ġisem u jista' jkun jibda dajjef, beda jibża u spiċċa vjaġġa diversi postijiet jaħrab mill-pjan tal-Alla. U Alla kull darba jipprovdilu, ma mbagħad jgħidlu pereżempju ħdej l-għadira, jipprovdilu, mbagħad qallu itlaq minn hemmhekk ipprovdejlek x'imkien ieħor. Mbagħad jipprovdilu warmla, qallu ħadd ipprovdilek lil armla. Mbagħad qallu itlaq minn hemmhekk u ħanipprovdilek x'imkien ieħor. Fejn Alla
jibgħatek, Alla jfisser provdilek hemm. Alla provdilek. Amen? Meta Alla jgħidlek jien għandi xogħol tajjeb għalik, tgħid imma jiena kontent hija daw, jista' jkun li l-għadira tiegħek hemmhekk ħadd inxief. Għandu aħjar għalik. Amen? Jekk Alla jseħħlek biex inti tmur missjoni, Alla ħajprovdilek għal dik il-missjoni. Jekk Alla jseħħlek biex tagħmel il-Bible College, tiġi Bible College, tagħmel Bible Courses, Alla ħajprovdilek għal dawk il-Bible Courses u l-Bible College. Ħanibda ngħidilkom mill-istorja tiegħi. Għax illum xaqt ngħidilkom storja li xut minnkom smajtuha ma ħnipprova nagħtikom daqsxejn iktar dettalji. Mela jiena fin-1995 30 sena ilu u Ġunju x'jiġi? Ġunju, Lulju, Awwissu, Settembru, Ottubru, Novembru. Mela 30 sena u 5 xhur ilu jiena tajt ħajti lil mulej. Wara xi sena u nofs tammit fl-Ispirtu Santu, tammit fl-ilma, ċivejt il-qawwa tal-Ispirtu Santu, il-mulej beda jitkellem u beda jmexxini. Kont dak iż-żmien ballerin professjonist. Kont parti mill-kumpanija tal-balle professjonist. Jiena kont ngħid fuq innifsi, kont ngħid jiena il-ballerin tal-mulej. Bis-serjet innikom. Meta sirt Kristjan, kont naħseb li jiena ħanmut nisfen. Bis-serjet I used to think, sallum il-ġurnata, infatti ftit ilu ma tantx nixxerja, rari nixxerja xi ħaġa, imma ftit ilu xxerjajt video ta' Corsair li jiena kont nisfina kienet waħda mill-iktar irwoli favoriti tiegħi, le Corsair kien jisma'. U vera żifna tal-ġen, kont sfinta. Forsi jekk xi darba nagħmel editing għandi video tagħha forsi nagħmilha. Anyway, u niftakar kont qed nisfem bale, dak iż-żmien kont kuntent, kont fil-quċċata tal-karriera tiegħi, Alla provdi li b'mod sapnaturali wkoll dik hija storja oħra ma mhux fuq dik ħanaqbad kif spiċċajt nittrenja biex insir ballerin professjonist u nispiċċa l-Ingilterra 3 snin u nispiċċa mull l-Amerika u nispiċċa ngħix l-Amerika għal ħafna snin u ħsibt li ħanibqa' l-Amerika ħajti kollha. Qatt ma bsart li ħaniġi għal ura. Ma rridx niġi lura. Kont niġi fis-sajf imma qatt ma rridx nerġa' niġi u ngħix lura Malta. Sakemm il-mulej waqt li kont qed nisfen ma' Ballet Oklahoma, ġewwa Oklahoma City l-Amerika, stat vera sabiħ fej kont imur knisja tajba hemmhekk, kienet sabiħa, by the way bħala ballerin, kont nivvjaġġa ħafna. Ġifieri għal dawk li forsi tisimgħu ninsemmi knisja jew oħra, għax jiena xogħli kien dejjem nivvjaġġa bħala ballerin. Imma kont għamilt 12 sena f'dik dak l-istat ta' Oklahoma City u kont imur knisja powerful ta' taħt wieħed raġel Talla li huwa famuż ħafna ġewwa l-Amerika, nixtieq li ġarba jiġi Malta, Apostle John Benefiel. Tistgħu tisimgħuh u tisimgħuh fuq il-YouTube. Apostle John Benefiel. Ġieli kien ukoll fuq Sidrot, It's Supernatural. U meta kont hemmhekk, kont kelli appartament tiegħi, kont kuntent kelli l-karozza tiegħi, u niftakar kont darba waħdi, kont ngħix waħdi, imma kont waħdi, kont fħin intimu mal-mulej u out of the blues niftakar il-mulej jaċċalenġjani b'din l-sfida. U għalli dal-klim. U ħan prova nitikom xej dettalji l-lum il-ġurnata biex intom tifmu kif Alla jaħdem. U għalli ibni, għalli inti li fdajtni u għamiltni l-mulej, ftakar il-kelma mulej apparti tfisser Alla tfisser kol sit, is-sit tiegħek. Għamiltni l-mulej tiegħek, is-sit tiegħek, fejn titħu għal-salvazzjoni jiena s-sit tiegħek, fejn jidħol il-fejqan is-sit tiegħek. Fejn jidħol is-sfin għaddi minix is-sin tiegħek. Jiena tinsix jiena għamilt kont l-ewwel ballerin professjonist Malti. Sallum il-ġurnata nista' ngħidilkom kont l-ewwel u sallum l-uniku ballerin raġel Malti Kristjan u straight ġewwa l-Amerika. Dawk huma biex tilħaq dawk it-titli kollha ħadd ma jista' jħod li posti.
Jina, I am the Guinness Book of Records male Christian Maltese straight ballet dancer from Malta. Vera. Hallelujah. Ma f'dak iż-żmien vera kont. U kont fuq il-gazzetti bħala ballerin. U mhux l-ewwel darba kelli kont fuq television intervistawni, għamilt xi shows u hekk, imma ma kontx ftit kont nisfin Malta, onestament ftit. L-Ingilterra u l-Amerika l-iktar isfin. U għat li kont qed inqatta' ħin mal-mulej, dan in the meantime kont inni qislu xi sena fil-mulej, kont vera on fire għal-mulej, vera infatti l-kelma taf x'inhi, I was in love with Jesus. I was in love with Jesus. Infatti dik hija xi ħaġa li kważi nitlobilu kull jum biex nibqa' ħoġġi ġenar. Għax I don't want to lose my first love. Because many love God, but God is looking for lovers. 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 5. Anyway. U niftakar, letteralment, bil-qeda mal-art fuq il-fitted carpet, għax hemmhekk kollox fitted carpet l-Amerika, m'hemmx madum. Rari ssib xi darba bil-madum. U niftakar nisma' l-mulej jgħidli, ibni inti fdajtni bħala sidek, fejn jidħol is-salvazzjoni, il-fejqan imma fejn jidħol is-sfina min għadni minn is-sidek. U forsi l-mulej kellkom xut minnkom li hemm xi erja sadu mhux sidek. U niftakar qatlu xi trid mulej. U għalli sejjaħtlek għall-ministeru. U jinti msejjaħ, I have called you to full-time minister bil-Ingliż. U instantanjament dak il-ħin għalli ridek tmur il-Bible College. U ridek tpoġġi taħt il-qaddej tiegħi qabel ma nieħdu minn ġoddin id-dinja, qabel ma nieħdu, ma nsejħlu. Dan li sem ta' dar raġel huwa magħruf mad-dinja kollha, tħabbux raskom hemm min jikkritika ukoll, para bħal tħabbix rasek ukoll il-moment li ssir famuż inti jibdew jikkritikaw lilek ukoll. Sewwa, imma jismu Kenneth Hagin, raġel tal-ammens u raġel mimli fidi u mħabba u b'legacy that I am grateful for. U meta l-mulej għalli jena seħħlek biex inti tkun taħt dan il-qaddej tiegħi qabel ma jiena naħdu minn fuq din il-art. U niftakar il-moment li semmili l-mulej biex immur il-Bible College, full-time Bible College, mhux bħal Malta, part-time wara x-xogħol, full-time, tibda minn filgħodu fit-8, u mbagħad sa nofsinhar, għandek sija break, u mbagħad għandek il-healing school u għandek il-prayer school kull jum. Sa xi tlieta. Kull jum. Full-time. Il-moment li semmili Bible College il-mulej, qedlu oh no. Għax jiena ma rridx nerġa' mmur bil-qiegħda fuq klassi. Skola. Ġifiera ma tmorx taħseb kif il-mulej qal li ħanibadek Bible College qedlu, yay! I was waiting for it. No way, Jose. I was happy dancing. Sallum il-ġurnata nimmissja sfin. Tgħid li ma tistax nisfen? Nista' nisfen, imma mhux ħammur nisfen il-balle li kont nisfen qabel ta' kont ħanejlek I was a lean machine. I'm telling you, man. I mean, you think I look good today? Back then I was a muscle lean machine. Ġili rajtu l-Bruce Lee? Ikkatjatek kont. Għaz kelli 1% feġġa fija. Bil-fors, dak il-training kollu madwar 8 sigħat kull jum sfin. Tifhem, professional, eżatt, professional. Tifhem, u kif il-mulej semmi l-iskola, u rrid imur, qedlu mulej ġo qalbi, qedlu mela sejjaħ, l-ewwel ballerin. U ma tantx kon għamel xi għejxa kbira, ġifieri ma kontx xi sinjur ballerin, kont taqlaħħawti kollha. Issa sejjaħt li għal-Ministeru xorta waħda nibqa' naqlaħħam kollha. Qedlu jiena m'għandix flus biex imur Bible College. Dak il-ħin stess. Dak il-ħin stess. Il-kelma tal-mulej kienet hekk kara. I have already provided for you. Diġà ipprovdejlek. Mhux ħan ipprovdilek da? Diġà ipprovdejlek. I have already provided for you. F'dak iż-żmien jiena kull sena bħala ballarin professjonist għan iġġedded il-kontratti ta' sfin. Għandek il-kontratt ta' 9 xhur, jifqu jiżu 3 xhur, u dak il-3 xhur jew tgawdi jew kellha tfittex xi xogħol ieħor temporanjament jew xi waiter, hekk jgħixu l-ballarini. Tifhem jiġifieri bħala attriċi, jiġifieri dawk il-3 xhur
jew tagħmel xi teaching, xi part-time teaching job. Imma il-kontratti kienu jkunu bejn 9 xhur u 10 xhur. Mbagħad għandek dawk il-ftit ġimgħat off u terġa' kontratti ieħor terġa' jew jisib kumpanija oħra, jew nkella l-istess kumpanija terġa' ġeddet il-kontratt. Imma kull sena jiena kont insib kontratt differenti u dort nisfer madwar l-Amerika 35 stat differenti. Out of 50 states, jiena dort 35 of them. Issa Texas biss hija daqs l-Ewropa, tista' timmaġina kemm dort. U waqt li qiegħed bil-qiegħda waqt ngħidlu mula jiena ma rridx immur student u bejni u bejn ruħetlu ħanġiblu skuża. M'għandix flus biex immur. Instantanjament il-mula jgħidli jinti ġa provdejtlek. U niftakar dak iż-żmien kont qed nistudja fuq il-fidi, is-suġġett tal-fidi, kif topera bil-fidi. U lil-mula jgħidlu, all right, ħan ittestjak. Ġo qalbi, qedlu ħan ittestjak. Qedlu jekk inti vera tipprovdili, mela jiena ħan nagħmellek test. Jiena kull sena infittex job. Napplikax, ovvjament, ġeneralment applika qabel ma jispiċċalek ix-xogħol. Sewwa tibda tapplika x-xogħol madwar Mejju tibda tfittex ix-xogħol. Il-kuntratti jispiċċjaw Ġunju, Lulju, xi ħaġa hekk, insomma, anyway. U mbagħad jerġa' jibda madwar Settembru, Ottubru. U mela darba mhux ħanfittex kuntratt. Imma jekk inti vera sejjaħt li biex immur il-Bible College mela ħalli naraw. I'm gonna watch. Ħanara. U ma applikajt għall-ebda xogħol dakinhar. Applikajt u fdajt il-mulej li ħajprovdili hu. Ovvjament jiena kelli nikteb il-Bible College ġewwa Rejma u għedtilhom jiena nixtieq napplika l-Bible College, niġi l-Bible College dak iż-żmien kollox bil-posta. Sewwa u forsi xi email l-ewwel hemm ma kienx għadha daqshekk popolari. Imma l-biċċa kbira bil-posta battilhom. U meta batuli il-formula kif ħadd ipprovdi, kif ħadd ħallas il-Bible College, jiena ktibtilhom by faith. Bis-serjetà. Bil-fidi. U irċivejt lura u kienu vera gracious miħaj, għalu li ħanidilkom bejwet uħor bl-Inglis, ħaniprofa niftakar. Aziz Gordon, m'għandix dubju li inti tħoss is-sejħa li tiġi l-Bible College. Imma aħna ma nħallsux il-kontijiet bil-fidi, imma nħallsu l-kontijiet bid-dollars. U għalhekk inħeġġuk biex għalissa ma tiġix il-Bible College, imma tagħmel is-sena d-dieħla, terġa' tapplika s-sena d-dieħla, u in the meantime tfaddal ħalli tiġi l-Bible College is-sena d-dieħla. Issa, jekk jaċċettawk, il-Bible College fejn mort jiena, jekk jaċċettawk għax ma kinux jaċċettawk automatikament, tkollok rekomandazzjoni mill-pastor minn fejn inti. Jiġifieri jekk kont tiġi knisja l-ewwel hemm, jew inti tgħid jiena m'għandi bżonn knisja, ma kontx tidħol. Jitkollok recommendation minn il-pastor tiegħek u xi ministru ieħor jew xi pastor ieħor jew xi ministru ieħor li jafek. U inti ma tistax tkun b'dejn, ma tistax ikollok id-dejn. Ġifieri inti ma tistax tgħidlu issa ħaniġi Bible College imma għandek 50,000 euro dejn fuq id-dar. Ma tistax. Ġifieri tagħtihom daw il-wedit, ma tistax ikollok dejn, ma tistax ikollok jekk inti hemm miżewweġ il-mara tiġi miegħek, jekk inti l-mara ir-raġel tiġi miegħek, mhux bil-forsi il-Bible College ma jridu jinvjaw miegħek. Ġifieri hemm ħafna prinċipji, hemm ħerdel x'taqbes. Dak iż-żmien għalija ma kienx ħerdel għax jiena kont qed nisingil. Imma niftakar meta irċivejt din l-ittra jiena u kif qalu li aħna nħallsu il-kontijiet tagħna bid-dollari mhux bil-fidi, qalbi waqfet. U qalu li stenna sa oħra. In the meantime, din l-ittra jiena rċivejta waqt li kont Malta. Kont fis-sajf Malta u kont fil-kamra tad-dar hawnhekk, mhux il-bot minn hawn, fil-kamra tas-sodda tiegħi. U vera irrabjajt Malla.
iġġilet miegħu. Għamilna ġurnata ma nkellmux. Vera, bis-seta ngħidlek kont irrabjat tal-mulej. Għetlu kif jista' jkun mulej? Għetlu jiena intek li basta ħammur il-Bible College u nirċivi dil-ittra. Għetlu issa sew, għad nitkellem jiena u sewwa. Għetlu issa sew, għetlu mela issa laqqas għandi job. M'għandix xi backup, tgħid għandi job u għandi backup. M'għandix job għax jiena għamil test tal-vidi. Ġomoħħi għaddit li din ix-xena. Ġomoħħi għaddit din ix-xena, ħanilkom id-dettalji lu. Mela ġomoħħi jgħid jekk jiena ħanimxi bil-fidi, ma nistax nimxi bil-fidi fl-istess ħin, da bħal meta immaġinti, ngħidlek u imxi. Taqbad il-bastun u timxi. U imxi, mela il-bastun. Għax inti ilek timxi bil-bastun, ġifieri tafda l-bastun. Mela jiena rrid inqumu nimxi mingħajr bil-backup tal-ġob jekk jiena ħanopera fil-fidi. Qed tifhem? Allura jiena bdejt nimmaġan li isni qed nimxi din it-tajt hekk, dan it-triq dejqa ħafna fit-tarf. U jiena l-mulej qed ħana minn riskju. Qed tista' jew naqa' imma nitgħallem minnha. Jew nkella nitgħallem minnha li jiena dan il-pasta fidi drastiku għamiltu u għaddejtu. Allura f'din il-ġurnata li ġilit mal-mulej, u argumentajna, wara ġurnata dik kienet miraklu. Minna u jibdew is-sinjali soprannaturali. Iċemplu li kumpanija minn Minnesota, North Minnesota, minn Duluth, Minnesota, fejn it-temperatura mekk qed tinżel -40. Jekk tobżoq, issir ġabla. Barra. Bis-seta ngħidlek. -40 kienet sabiħa bħala bajja, isa San Francisco, ma San Francisco sħuna. Di Duluth, Minnesota, kesħa kbira. Sewwa, m'intix ħatmu sorry tagħmel toilet barra għax jifriżalek kollox. Sewwa, u kif qed mulej. Kif ħatibatni hemmhekk? Mela da ċempilli minn Nord Minnesota sewwa. U għalli rajna video tijak ta' sfin. U għat infixċu ballerin għal kontrat ta' għanna spot toħra għanna bżon raġel. U da, kif, da ġomalta ċampilli ta' Sapinu btija ġomalta, da kizmin ma kienawx mobiles. Istan nħosni, I feel ancient. Kienaw izmin fid-dinja ma kienawx mobiles, can you imagine? Żmien fil-ġenerazzjoni tiegħi ma kien hemmx mobile, ma taf xi tfisser xi tfisser SMS, xejn zero. ċempluli għand id-dar Tommi u mis-Sirja hawnhekk ħaltarġin minn l-Amerika. U qalu li rajna dal-video tiegħek nixtiequ li aħna nofrulek dan ix-xogħol. Issa jiena qabel jiena dikon ma konċettilu lil mulej ma kellix ewqaf kurutur ta' qalbi x'imkien. Kien hemm corner żgħira. U għed qabel ma nirtira mis-sfin nixtieq nagħmel ċertu ruoli ta' sfin. Waħda minnhom Don Quixote u kien hemm oħrajn xi hemm irwol ieħor. U lil mulej qatt mattielu di. Imma f'dan il-xogħol għalli f'din is-sena ir-repertorju ħajkun so and so u semmi li Don Quixote. U għana għamil Don Quixote. U ġa qalbi għed illa, wow. U għetlu għarajt namel paċi miegħek issa. Nix iktar mġilet. Għetlu ma xorta minn is-sodisfatta xina ħammu suppost ħammur Bible College. Imma anyway. U niftakar, għacċettaj dan ix-xogħol, paga ma kienet aħjar minn tas-soltu, u sifirt lej l-Amerika u kif nasal l-Amerika, nasal Oklahoma City, għax hemmhekk konna noqgħod Oklahoma City. U il-ħbib tiegħi jiġu jilqawni, kelli bosta ħbib, u jwasluni id-dar fej kont sa noqgħod u kont wasal qisu nafx is-satejta wara nofsinhar Oklahoma City. U niftakar waħda oħt iċċempilli għand dan il-ħu. Kienet Messikana, ma kontx nafa ħafna, u ċempilli u tgħidli dal-kliem. Tgħidli, Brother Gordon, għajtli biex naqtalkom fil-qazi. Inti sejjer il-Bible College? Le?
U daġġa qalbet ngħid, di kif taf bil-Bible College? Min Alla. Għalt li għaliex min tisser Bible College? Ġi qalbet ngħid, di x'jimporta? Ħanna raxi skuża ħanġibela. Bis-seta ngħidilkom. Dak il-bibin ma nfetħolix. Ma nfetħolix dak il-bibin, il-mulej fetaħ bibin oħra. Għalt li, u fej sejjer issa. Tila għax offru li kontratt ġewwa Minnesota u ħammur hemmhekk. Għalt li minti mhux suppost ħadmu l-Bible College? Ma dik kif taf. Min Alla. Għax jiena ma qed tilħat. Jien ma tilħat. Ma għandilkom ċarutun. Ma għax nokrob ma n-nies u ma l-aħwa. Ħammur Bible College ta' sapportjani tini ġardi tal-flus. Ma rridx nagħmel hekk Alla sejjaħli biex nagħmilha. It's your responsibility biex jien. Speċjalment jien fin-natura ma rridx imur. Fin-natura jiena ma rridx imur. Għax jien kon kontent qed nisfen fil-karriera tiegħi. U qabel ma qatad qalt li ħaġa waħda biss ngħidlek brother. Make sure li fejn sejjer Alla ġej miegħek. Għalt li tinsiex x'għamlu Iżrael meta Alla qallhom biex imorru f'dik l-art u ma marrux, imbagħad marru weħdhom biex ġaralhom. Thank you, sister. Thanks for the encouragement. U kif jgħidu bil-Malti waħlituli? Għax ġabrit li l-biża Alla waħda nobis fuqi. Għax issa nafx tfisser. Tmurx fejn Alla ma batekx. Tagħmilx dak li Alla ma qabdekx. Imma biċċ oħra. Se ngħidilkom wara din. Allura inkwitajna ngħidilkom il-verità bdejt inħabber rasi. U dakinhar dak filgħaxija intqajt ma' oħta kienet tmur l-istess knisja fejn kont immur jien. U għattej li għart li isma' għart li inti mhux suppost kont mar il-Bible College. U għattilla il-mulej ma fetaħx dak il-bibin. Il-bibin infetħu biex immur Minnesota. Għart li imma għaliex mettilix il-loħti għaliex minn tissejr. Għattilla mela inti xi qed taħseb. Ġo qalbi jekk għattilla u għattilla lilha inti x'qed tippretendi li għandi nagħmilha fuq il-news di. Nagħmilha fuq il-gazzetti, Frontline, Gordon Musser Bible College. Għax jiena ġo qalbi bdejt ngħid jiena ma rrid ngħid il-ħadd. Biex ħadd ma jqogħdu jitħassarni biex jidini l-flus biex imur Bible College. Fin-naturali jiena bdejt nisfida lil Alla, ma rridx jekk tgħidilna inti tipprovdi li mhux ħadd nikrob il-flus biex imur xi ħaġa li ma rridx jien, mhux inti tgħidilni mela ħalla din. Your will, your bill. It's true, hekk bdejt nirraġuna. Sewwa. U di għalt li għajli l-verità. Għalt li minn tissejra x'm'għandekx flus. U b'umiljazzjoni qed ma m'għandix hu. Għalt li għax jismettilix il-loħti. Tela xi nagħmel noqgħod ngħid il-kulħadd li min isir Bible College. Tela kif taf oħtok infatti ma nafx minn Alla. Għalt li ħalli ngħidlek. Għalt li oħti sitt ġimgħat dan l-istess żmien waqt li kont Malta. Fissa tgħidha filgħodu waqt li kienet trieda fis-sodda ma' żewġha, kellha viżjoni, derilha l-mulej u qalla int u żewġek ħatħallsu għall-Bible College għal Gordon. U qalbi niżlet fiż-żarbun. Qedtilha issa ma nafx jekk qed inħossni aħjar, kważi qed inħossni ħafna qar. Għax issa iffirmajt il-kontratt ma' Balli Minnesota. Qed ngħid il-kulħadd li sejr Balli Minnesota, u issa se iktar qar, għax issa żgur ma rridx minn nagħmel xi ħaġa li ma jridx il-mulej. Allura għamilt 5 ijiem nitlob insum. Qed ħansum ġbin. Ħalli nkun żgur xirid il-mulej minni ta' għax jiena ma rridx nimmissja l-pjan Alla f'ħajti. U niftakar wara 5 ijiem il-mulej jgħidli iftaħ fil-ktib ta' Ġenesi
kapitlu 22. U bdejt naqra. Fejn Alla jitlob lill-Abraham biex joffri sagrifiċċju lill-ibnu. U l-Bibja tgħidlek, the son whom you love, though the thing whom you love, which you love the most. Alla talab lill-Abraham biex jissagrifika fuq l-altar il-ħaġa li l-iktar li kien ħobb, l-iktar kienet viċina ta' qalbu. Kienet ibnu, Iżak. U jiena naqra, jekk taqraw 22 Ġenesi, tara li waqt li kien Abraham, ovvjament, rid joġob l-Alla, rid jobdi l-Alla, ma kienx kontent li ħajoqtol l-ibnu. U huwa ħajoqtol l-ibnu, jiġi Anġlu tal-mulej iwaqfu għallu Abraham jaqaf. Għallu għax issa Alla ra li qalbek kien verament għalih. Alla mhux joqtol it-tifel tiegħek irid. Li jara jekk intix kapaċi tpoġġi lill-Alla qabel it-tifel tiegħek. Tpoġġi lill-Alla qabel dik l-iktar ħaġa li tħobb int. U dak il-ħin stess Alla provdilu. Bl-Ingliż jgħidula rem, mhux lem. Rem. Rem hija muntun għandu kun xiġi. Muntun. Ipprovdilu muntun li kienet inqabdet bejn il-ixxew u l-ħaxix. U għallu jissagrifika dak. U hemmhekk jissejjaħ Ġeħova Ġajra Alla li jipprovdi. U sagrifika il-muntun mhux li libnu. U l-mulej għalli dak il-ħin għalli jina vera, għaxin saqsejtu l-mulej għallu għatlu jina fejn missjajta. Għalli inta ma missjajtix frigward fejn. Immissjajta frigward f'meta. Vera sejjaħtlek għal-Bible College, vera provdejtlek, ma jmetlekx morissa. Għawnek fej jimmissjawa ħafna kristjani. U għat jimmissjawa sallu. There are seasons. U għat l-istammu lejtlu jina xitri namel allura, għatlu għax jina il-kontratti ġa firmajtu, u l-mulej għallimni, għallin-nota. Il-muntun li jina provdajt l-Abram, ma marx għaliħu, ġibtulu jien. Ix-xogħol li inti għandek Minnesota, li ħajkun wieħed mill-aħjar kumpaniji u l-iktar ruoli favoriti dik li inti ħatamel, ma morx għalih inti ġibtulek jien. Għatlu għallura jina x'ħan għamel? Fin-nord, għatlu taqs kemm hemm kesħa jħasra. Għatlu jina noboda l-kesħa. Emnuni u temnunix, nisma' l-mulej li dak li. Din is-sena mhux ħatkun kesħa bħas-soltu. Għal daħ jkun sinjal dal-klim li smajt fi spiritu tiegħi. This will be a sign that I'm authenticating my work in your life. U jiena mort Minnesota u kif nitla mek, nitla f'Settembru u bdejt ngħid il-kulħadd li ħammu din is-sena mhux ħajkun kesħa bħas-soltu u jiġi Settembru, Ottubru, Novembru, hemmhekk is-soltu diġà Novembru diġà daqshekk snow. Sajja narodu ma xej snow. Għada sħana għal-jom hemm. Għattilhom dak kien sinjal il-mulej batni biex jawtentika x-xogħol tiegħu f'ħajti u l-mulej kien qalli dil-kelma wkoll. Għalli jiena ħanibda nsawwa bl-Ispiritu Santu, jiġifieri pour out my Holy Spirit from the north. Like I'm doing from the south. Dak iż-żmien kien għaddejjin xi revivals ġewwa South Pensacola, ma nafx jekk tiftakruhom xi revivals sa Pensacola, dak kien fil-mulej. U għalli I'm pouring out and I'm sending you also to usher my presence in the north. Dik kienet kelma kemm il-darba għalli il-mulej. Biex, u meta mort in-nord ġewwa Minnesota, xi ħadd pastor li kien hawn Malta Amerikan kien tan jitra u kien irrikkomanda li żewġ knejjes fejn għandi mur jekk imur. Kif nasal hemmhekk, immur ġo knisja jisimha Glad Tidings. Wara li mmur u l-mulej tieni kelma għal dik il-knisja li qedtilhom il-mulej ħajsawwa bl-Ispiritu Santu fuq in-nord. Għalli jaqsam din il-kelma l-pastor, għalli għalix il-kelma li inti tatina ilu jgħidilna l-mulej f'din il-belt.
Dakinhar stess filgħaxija mmur id-dar, niftaħ dil-ittra ma konx ftaħt qabel, u nara l-Knisja irrekomandata fejn għandi mmur, Glad Tidings tal-Bliħ. Waqt li jiena għamilt sena issa ġewwa Minnesota, nara il-kumpanija, kważi il-kumpanija kollha li sfint magħha jiena, kollha jduru lejn Kristu. Kważi kollha. 2 minnhom isiru ministri tal-Vanġelu. Nibda Bible study ġol-appartament tiegħi, madwar 30 ruħ jikbar il-Bible study group u nispiċċa intihom il-pastor tal-Knisja Glad Tidings. Minn hemmhekk ukoll naraw xi ħadd ukoll kien hemm xi ħadd li kellu miraklu fejn anke minn problema tal-iskizofrenija, illum il-ġurnata huwa pastor. Tgħaddi sena. Nara bosta nies iduru lejn Kristu ġewwa Duluth, Minnesota. Tgħaddi sena u ħammur rejma. Il-mulej kellem il-din il-koppja biex jipprovdu li rejma. In the meantime, waqt li jiena sejjer rejma, iċċempilli koppja minn ġewwa Indianapolis, Indiana. Stati oħor il-bot, dawn nies qatt ma smajt bihom, qatt ma tqajt magħhom, qatt ma tqajna xejn żieru tieni. U jċempili dar-raġel. Għalli smajt bik, għalli smajna bik, forsi minn xi ħbieb, li kemm Alla jużak biex inti ġib nies lejn Kristu. U nafu li ħadmu il-Bible College. Għalli dal-kliem. Iċċassaj. Għalli, do you mind if we pay the Bible College for you? Tlu, no, I don't mind. Literally, inti sasini if I mind. Letteralment. Allora l-mulek inkellem mod sopranaturali dawk in-nies ta' qabel sina. Kellem daw in-nies kollha wara u jiena graduate mort il-Bible College fin-1999. Graduate fit-2001 u mill-kont kelli kif graduate jistennini $500 jistennini biex noħroġ mill-Bible College. $500 kemm jiġu? Kemm għaddew żmien? 25 sena ilu kienu ħafna flus, da? U waqt li kont il-Bible College, il-mulej mhux biss ipprovdi li biex immur il-Bible College, by the way, jekk inti tiġi aċċettat, dawk 50% scholarship. Imma l-Bible College kien kważi paga ta' xahar għal dak iż-żmien, li żgur ma kontx naffordija. In the meantime, kif Alla jipprovdi soprannaturali, hemm ħafna ta' stejjer bħal daw f'ħajti, bis-sejta ngħidilkom. Nibda niċċessa ngħid dik ħajti. Estrament. Nibda kemm kbir il-mulej. U niftakar qed infittex post biex immur il-Bible College. Jiena l-mulej qedlu sekk inti ħammur il-Bible College, ma rridx imur naħdem, għax kien hemm ħafna studenti jmorru jaħdmu part-time. U ma rridx noqgħod niġi maħlub kif jgħidu bil-Malti ninħeleb biex nipprova nimmur naħdem. Namel nġib il-paga, u nħallas il-kera, u mbagħad irid imur nistudja, u mbagħad il-Bible College, jekk ħammur il-Bible College, il-kelma kienet hekk, I want to suck every drop of anointing from that pulpit that's coming out of that pulpit. Hekk ġol, ma nafx qed tifhmux xi tfisser dik, jiġifieri li Alla qed jiena ma rridx imur naħdem, qed irid dakkan nagħmel sentej hemmhekk full time, irid nagħmilhom nixrob kull qatra ta' dilka tal-Ispirtu Santu li ħirġa minn dak il-pulpitu. U kelli bosta teachers, u għet minnom kienet ħejgen li jina poġġej taħtu. Li waġgant fil-fidi madwar id-dinja. Li jina ġejt ordained taħtu. U nirringrazzja Alla sa din il-ġurnata. Għax jekk Alla kien ikmandani. Xalla kien ikmandani. U niftakar meta kont għadni il-Bible College u sejri l-ewwel ġimatej kien hemm ħabib tiegħi, kien tiġa gradwan il-Bible College, jismu Miguel Arsi Miguel. Kien Puerto Rico, iżżewweġ waħda Amerikana bjonda u kien half caste. Kellhom xi 3 tfal bejniethom jew 4. U ma kienhom għadhom kif jiżżewġu xi ġimgħatej qabel imsieken. U qalu li jew qgħod magħna. Sakemm issib il-post. Qalu li qgħod qisu l-ewwel ġimgħatej. Imma għaddew l-ewwel ġimgħatej u ma sibx post. Għaddew 3 ġimgħat ma sibx post. Għaddew xahar ma sibx post. U jiena bdejt nħossni ħażin. Għax daw imsieken għadhom kemm jiżżewġu
Daw bħala Kristjani ovvjament ma mistewx, għal ġejjin għadu jistennew sakemm iż-żewġ u ġejjin fin-nofs. U xare, maġ bizza, xaru kaza. Kif ma tistħix? U jena bdejt nħosni skomdu msik, jinda. U ma ċarġewni xpeni. Ma ċarġewni xflej, flus, xej. Li kont namel sew, bħal speċi apparti li kont nidhom grazzi u napprezza, li kont n-naddaf, nħu piġer n-naddaf u n-naddaf wara, ma ħnallix xamiċ u ma nħallihom xej wakku xew sew ġira. Imma niftakar, malakom Settembru, Ottubru, Novembru. Għalli brother, għalli kważi ħatala 4 xhur. Għalli inti suppost kellu toqgħod hawnhekk ġimgħatej. Għalli ħansaqsik mistoqsija. U ħanejdlek fl-istessin. Għalli ma taħsibx li huwa żmien issa li ssib xogħol taħdem u tħallas appartament. U għandu raġun. Minna għapunta ta' vista tiegħu għandu raġun. Għamlu biżżejjed miegħi. Sewwa. U ħriġt qalbi mtaqlek barra mid-dar tagħhom mill-appartament u għetlu mulej. Għetlu trid insib xogħol. Dak il-ħin, bis-seta nilkom. Taf x'ħassejt? Qisu l-mulej qabad biċċa ċarruta mxarba u ċabċab li ma wiċċi jekk. Bis-seta kif, ma nafx għaliex, hemmhekk ħassejt. Qisu għandek xi biċċa ċarruta ċabċabilek, għidek. U nisma' l-kelma tal-mulej li kara. Don't you dare stop believing now. It was like this month, like this week in 1999. Kemm għadda żmien? 26 sena ilu eżattament bħal dan il-ġimgħa. Għax kien Thanksgiving weekend. Bħalissa Thanksgiving fl-Amerika. U nispiċċa għal-mulej jgħid li don't you dare stop believing now. Għal-weekend ta' Thanksgiving. Minn Oklahoma, minn Tulsa, Oklahoma, kont ħammur Oklahoma City, sija l-bod bis-sewqan, jisu 100 mil il-bod. U mort il-knisja fejn kont immur, meta kont għadniet nisfem mal-kompanija Oklahoma City, jisima Bali Oklahoma. U l-knisja kien jisima Church on the Rock. U niftakar kif tħalt il-knisja, rawni xie aħwarani brother partikolar, għalli brother, fejna rasek, kemm minna narawk, għetlu jina movie għaj Tulsa, jisija l-bod bil-karozza, għetlu smanti għalli sekum ma tafil ġaħat juqat Tulsa, Oklahoma, u għetlu xed infittex kamra wahida zaħira, għasek jaxed, noqodġa fija, għax għandi bżon fejn noqod. Għalli jara, kombinazzjoni dan il-brother għara. Da juqat Oklahoma City nizel minn Tulsa, u għandu xeħbib Oklahoma City, għet Oklahoma City bħalissa, ma juqat Tulsa kellem lilu, kien jismu Arlen Hill, kellu 70 sena. Arlen Hill kien jismu. U għalli, ftemna għalli għara, la tiġi Tulsa Oklahoma, terġa tiġi l-ura wara l-weekend, għalli nintaqaw niftemu, għalli forsi nejna kiena. U ktibna isimna, għabadna karta, page, ta' diary, u kede bismu telefon number fuq, u jina jismi u kede għasame fin-nofs, twijom, minnar ma nafu, u ħatija u jien ħatija. When God wants to make a way, he can make a way. U mur id-darnet, oh no. Issa sew. U minnar ma jinnaf, in the meantime l-istess. Għal, u l-mulej għallu mulej, jak dinija minnek, għallu lejla għaqbad il-darraġil, ġibu f'dil-knisja fej kienem 1000 ruħ. Kienem konferenza. Ġibu u jekk ja minnek talbu sinjal. Għamel li dan gordin ipoġġi qoddimi. Jiena mor dik il-knisja dakinhar u jien poġġejt qoddimu. U nisab inħassi xaħta tab li fuq dar spallejja, għalli għaw brade. Għalli inti taf xamilna? Għalli inti tajt il-numru tijak li l-għed nifsek, u jina tajt il-numru li nifsek. Għalli ma jina tlab biex jek verament din minnu, mill-mulej, inti tiġi qoddimi, u ġejt qoddimi, mik-knisja da l-fruħ. Sawa? Għalli isma, għalli ejan intaqo. Morna niklu fl-imkien, għalli jina għadni kem tlift il-mara tijaj, mitit l-mara tijaj, jina għandi dar kbira, nuqot wahdi, jekk trid tista tiġi u toqgħod waħdi. Toqgħod. Għatlu
Għatlu, nista' nħallsek xi ħaġa żgħira, għalli tħallasni xejn, għalli ħaġa waħda biss nitlob minn għandek, tagħmilix ħmiġ naddaf warajk. Not a problem at all. Xi ħaġa diġà kont inhu pieċir nagħmilha. Halleluja. U għamilt sentej noqgħod hemm. Però wara ġematej li dħalt għandu, jiġi jidħol fil-kamra tiegħi, kont qed nitwi l-ħwejjeġ, niftakar eżattament ix-xena. Qed nitwi l-ħwejjeġ u jiġi jgħidli brother, għalli isma' għalli ħajkollha nimmovja ta' għalli għax ħanbih ħalkni id-dar. U għedġu qalbi żikkola jiena. Ħanejlek għal dawk li intom ġieli mmovjajtu, it is a drudgery to move house. U ovvjament kont diġà ngħix snin l-Amerika jiena kont akkumulajt ċertu affarijiet, allura kull darba noqgħod nimmovju. U it was a drudgery. It was drudgery bl-Ingliż jgħidu. U l-mulej qed insuq il-highway sejla l-iskola, qed l-mulej ħana ġa nibdilha, ħana ġa nimmuvja. Nisma' l-kelma jgħidli hekk. He ain't going anywhere. Dak il-kliem jgħidli, eżatt. Bl-Amerikan għalili, he ain't going anywhere. U xi ftit wara jiġi jgħidli għall-isma, brother, għalli ħanerġa' nkellmek, għall-isma. Għalli maħna sejrin imkien ta' għalli mhux ħanbih ħaddar. Għatlu għaliex. Għalli għax waqt li kont qed nitlob u qed ngħidu l-mulej kemm għandi nbih ħaddar tiegħi. U l-mulej qallu id-dar ta' min? Qallu d-dar ta' min? Qallu d-dar tiegħi. Qallu mal inti ma tajtilix id-dar tiegħek ħafna sejru. Id-dar tiegħi mhux tiegħek. Qallu ma rridekx bih id-dar qabel ma Gordon jiggradwa mill-Bible College. Għamilt sentejn għiex hemmhekk b'xejn. Kollox imallas u jispiċċa joħroġ għax ta' 70 sena sab waħda. U jispiċċa jinnamra magħha u jiżżewġa mill-Alaska. Spiċċa mar jgħix l-Alaska. Ta' 70 sena. Aħwa is never too late. Ħaleli. U li ħallini f'dar waħdi. U jispiċċa wieħed Indjan, jiġi joqgħod miegħi illum Pastor James, u jgħid ħor brother kien ġew jgħixu miegħi nejn ilhom ukoll. U kienu konna l-prayer meetings fid-dar, kienu konna affett tal-mulej, jiġifieri. Imma għamilt sentej, issa fin-neighborhood fejn konna u ħanqafaw. Kien hemm ħafna djar għal-beħ u kien ilu hemm għal-beħ daw id-djar. Kif noħroġ mill-Bible College tiegħi u nispiċċa l-Bible College u ħanlesti ma ħanetlaq minn dar? Kif noħroġ jien il-dar tiegħu tinbih ġon neighborhood mal-ewwel. Qed ngħidilkom kif Alla jipprovdi b'mod suprannaturali aħwa. Il-key waħda miċ-ċwivet number 1 hija make sure li inti timxi miegħu. Nothing good does he withhold from those who walk with him. Ma jfissirx li Alla ħajprovdilek, jiġifieri millu mal-għada. Tittimxi fil-pjan tiegħu u l-pjan tiegħu għandu istaġuni tiegħu. Għax ħafna mill-Kristjani jista' jkun li vera Alla freħlek biex tibda knisja, jista' jkun li vera Alla freħlek biex tibda missjoni, jew tmur xi Bible College full time, jew tagħmel tiġi l-Bible College hawnhekk, jew tagħmel xi minn imma it-timing taqbis l-istaġuni għas tispiċċa tiħħandek japja l-part il-pjan Alla f'ħajtek. Xorta tmur il-ġenna, tista' tmur il-ġenna qabel. Bis-serjetà. Sewwa, u meta l-affarijiet jisiru sewwa, Alla għandu isma' Alla mhux maġġel. Jiena u inti naħsbu li huwa maġġel, ma mhux maġġel. Alla ħanejdilkom, ħafna jaħsbux meta ħawwetta il-pjan Alla f'ħajti. Issa. Il-pjan Alla is not a destination. It's a journey. Il-pjan Alla mhux xi ħaġa li inti tilħaq. Mbagħad once tilħaq issa what's next. Il-pjan Alla huwa kuljum. Timxi kuljum. Kuljum. Alla jurik biċċa kuljum. Għal dawk li inti forsi msejjaħ biex inti jada bdada tiftaħ komunità. Iftaħ komunità. Imma għamlu sew. Kun mibgħut sew. Ipprepara ruħek sew. Jekk inti tibda ministeru, jekk inti tibda business, tibda xogħol. Jista' jkun li Alla sejjaħlek.
ħanejdlek, meta l-mulej sejjaħlek ħajtik ħafna konfermi. ħajjorik ċar. Imma hemm l-istaġuni taqbiżhomx. Imxi fl-integrità. Imxi għax Alla kull ma jagħmel kollox bl-integrità u integru. Tagħmilx affarijiet li jmorru kontra għax ħanejdlek, dak li inti tiżra llum. ħabli għada ma taraħx il-ħsad. Sena oħra taraħ. Meta l-mulej li baqtni El Paso, Texas, u ntqajt ma' Bishop Tom Brown, li spiċċa li adottani bħala abnu spirituali. Sewwa, jien spiċċajt El Paso, Texas, taf għaliex? Għaliex kien hemm biċċa pjan fejn jiena għall-integrità ma ħassax kontratt. Għaliex xi ħadd kien offri l-kontratt ġewwa Oklahoma City. Le, sorry, ġewwa El Paso, Texas. U ġimgħa wara xi ħadd offri l-kuntratt biex immur Milwaukee, Wisconsin. Stat ieħor, fuq in-nord. Il-kuntratt tal-xkont ħan itħallas jiena ġewwa Milwaukee, Wisconsin kien kważi triplu il-flus. Il-benefiċċju kienu ħafna aħjar. Bħala żmien ta' kuntratt kien ġejjin inqas, imma kont ħankun ħafna aħjar iktar komdu finanzjalment. Imma l-integrità li jiena tajt il-kelma tiegħi, iffirmajt kuntratt. Spiċċajt onorajt il-kuntratt. Mort El Paso, Alla laqqani ma' knisja u koppja talla li għalmuni xi tfisser li tgħix fil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Sewwa, għax mhux inbilli inti tmur knisja, fejn Alla sejjaħlek, fejn sejjaħlek? U fejn ħad issejjaħ, fejn ħad sejjaħlek, ħad tiġi ċallenġjat, ħad tiġi streċjat, ħad tiġi użat, mhux Alla ħajamlu dan, ħad tiġi abbużat. Mhux qed ngħidlek li l-pastor ħajabbużak, jista' jkun l-aħwa ta' madwar, jista' jkun li mhux bil-forsi jridu jabbużak, imma bil-forsi tħossok hekk. Imma dak kollu jkun parti mill-esperjenza tat-tagħlim tiegħek. Kollu parti mill-proċess ta' Alla tirraffinak, Alla jaħdem fik u qed jittestjak. Għax bħalma nħobb ngħid jien. Inti ma tistax tikkontrolla x'jiġri lilek, imma tista' tikkontrolla x'jiġri fik. U dawk ikunu kollha testijiet għalik. Biex ix-xitan iqabżek il-barra mill-pjan tiegħu u timmissja l-pjan divin tal-Alla għax Alla għandu pjan perfett. Alla hemm ħafna nies ġie semmejta reċenti, hemm il-pjan tajjeb, pjan permessiv u l-pjan perfett. Ftit jidħlu fil-pjan perfett Alla. U biex tidħol fil-pjan perfett Alla ħad tiġi testjat nobis. U l-pjan perfett Alla mhuwiex kollu wart, anzi mimli xejk. Meta Kristu Alla seħħlu biex jiġi fid-dinja, ara kemm kellu jgħaddi minn testijiet. Inkluż jiġi mibgħut fid-deżert biex jiġi ttestjat mix-xitan. Ġifieri ma jfissirx għax inti qed tgħaddi minn diffikultajiet m'intix fil-pjan tal-Alla, jista' jkun anzi qed tiġi ttestjat għax propju l-għadu jipprova jaqilek mill-pjan perfett Alla. Żomm għajnek fi Kristu, fuq Ġesu, imxi bil-mħabba u imxi bil-fidi. U Alla jire, Jahwe jire, Ġehova ġajra, Jahwe ġire, jipprovdilek għal da kollu li għandek bżonn u biex jħallas il-kontijiet sew naturali u sew spirituali u sew emozjonali jħallas il-pakket kollu. Għax Ġesu fuq is-salib ħallas il-pakket kollu. Amen? Inti koopera mal-pjan tiegħu. Amen? Halleluja. Grazie Ġesu. Ħadtu pjaċir? Grazie Ġesu. Amen. L-wifqa. Tatax qalbek għax inti forsi ċertu affarijiet ma tarahomx malajr jew mal-ewwel. Hemm l-istaġun, għal kull ħaġa hemm staġun. U kull staġun ma tistax tagħmillu shortcut. Trid tgħaddih dak l-istaġun. Amen? Ħalli inti tkun verament fil-milja, fil-perfezzjoni li Alla għandu għalik. Amen? Ma naħsibx jaw xaħat minnkom il-lejla li għandek bżon ta' til-Ġesu, ħajtek, għax naħseb kollha kemm minnkom ta' Kristu li qed naraw, ma forsi għaw xaħat jgħid li pastorina Alla sejjaħ li biex nagħmel xi ħaġa u qed nemmen il-mulej qed nafda l-mulej biex jipprovdili, għaw xaħat?
Għaw xaħat li għalla tafda l-mulej biex jiprovdilek f'xi area f'ħajtek. Għaw xaħat. Praise God. Kolla kemm aħna, really. Kolla kemm aħna. Isma, il-Bible College hija waħda bil-istejjer. Għandha ħafna iktar stejjer kif ġidd il-Knisja. Kif ġejt Malta. Amen. Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi. Għal daw kollha li intom qed taraw dal-programm u dal-messaġġ. U l-mulej kelmek minnu. U llum forsi inti tixtieq verament poġġi l-fiduċja tiegħek fil-mulej u tħallih imexxik. U tagħmlu s-sit u s-salvatur tiegħek f'kull erja ta' ħajtek. F'kull erja, afda l-mulej. Anka fl-erja tal-finanzi, onoraħ. Onoraħ, hemm ħafna iktar stajt għeddilko. Onoraħ f'kull erja l-mulej. Għamlu vera sidek f'kull erja. Alla mhux ħadd deżappuntak. Kulħadd jitlob miegħi, Miss Addis. Grazzi tal-provvidenza tiegħek. Grazzi li provdejt li s-salvazzjoni, provdejt li l-fejqan, maħfra d-nubieti, u anka provdejt li għal-bżonnijiet u għal-neċessitajiet kollha ta' ħajti. Mulej, kompli mexxini fit-triq tiegħek. La tħallinix niżvija mit-triq tiegħek, mela, mit-triq tiegħek. Fl-erjas fejnina niġi testjat għatini l-grazzja tiegħek u l-għajnina tiegħek biex ma naqtax qalbi, biex ma niqafx, biex ma niżvijax. Spiritu Santu, aħdem fija inti u glorifika l-isem qaddis tiegħek Ġesu fil-ħajja tiegħi. Nemmen li fil-vjaġġ tal-ħajja hemm staġuni li inti trini ngħaddi minnhom biex niġi trasformat u nsir nixbaħ iktar li Sidi Ġesu. Grazzi li inti ma titlaqni qatt. Grazzi tal-provvidenza tiegħek sopraturali f'kull erja ta' ħajti. Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Fir-relm u fid-dinja spiritwali, naturali u materjali. Inti r-raj tiegħi. Tassew xejn ma jonqosni. Lilek mulej kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja, grazzi mulej. Għadu ġabxipa kbira li mulej zaħwa. Halleluja. Zaħwa ta' YouTube u Facebook, narawkom nar il-ġimgħa għal konferenza Come Out in Jesus Name. Ejjew timmissjawiex ma' Bishop Tom Brown. Għallawċin intom li dina t-segwu għada Bishop Tom Brown u l-tim tiegħu ħajkunu ġewwa il-komunità ta' Għawdex. Ejjew tistgħu sibu l-informazzjoni fuq il-website għall-indirizz. Paċi ma'kom, narakom.